ġi ffirmat ftehim bejn id-Dwana u l-Kumpanija Express Trailers. Li ftehim se jassigura li din il-kumpanija timxi b'mod serju għall-benefiċċju tas-sigurtà tal-fruntieri Maltin. Waqt li ffirmata dan il-ftehim id-Direttur Ġenerali tad-Dwana Joseph Ketkuti, sostna kif din kienet opportunità sabiex id-dipartiment jaħdem flimkien mal-privat kontra l-abbużi. Kull awtorità għandha numru ta' stakeholders u tajjeb ħafna illi dawn l-stakeholders wieħed jikkomunika magħhom, jara l-bżonnijiet tagħhom, aħna niżiġu l-ħtiġijiet tagħna u timbenna kollaborazzjoni biex wieħed jgħin l-ieħor. Ftehimijiet bħal dawn iwaslu biex il-koperazzjoni bejn l-stakeholders u l-awtoritajiet jiżdiedu. Min-naħa tiegħu l-kap eżekuttiv ta' Express Trailers Franco Zoppardi sostna li l-kumpanija diġà għandha relazzjoni b'sisin sodi mad-dwana. U b'dan il-ftehim se jindbat messaġġ ċar kontra l-kriminalità. Dan b'kollaborazzjoni anke mal-customs, mal-dipartiment ta' dwana, sabiex abbuż ma jgħaddix minn hawn ġew. Ġifieri aħna dak huwa l-messaġġ. Il-kumpanija trid serjetà, irridu naqdu lill-klijenti ġenwini, irridu naqdu b'serjetà kbira, imma mhux li niġu abbużati minn m'għandux dik l-objettiv f'moħħu.